Żewġ ittri li iħabbtuna imma li jagħtuna wkoll identità huma l-Għajn u l-Akka. It-tim tagħna tkellem ma' Olvin Vella, lecturer u riċerkatur, dwar l-istorja ta' dawn iż-żewġ ittri. Niktbu l-Għajn u l-Akka għaliex il-Maltin fl-antik kienu jgħidu dawn iż-żewġ sejjes. Għandna biżżejjed dokumenti li juru li l-Maltin kienu ilisnuhom u jażluhom minn sejjes oħra. Mhux biss kienu jgħidu l-Għajn u l-Akka, imma l-Maltin kienu jgħidu b'kollox 7 sejjes oħra li tlifnihom mill-Malti standard modern. L-Għajn u l-Akka huma żewġ konsonanti li writnihom mill-Arbi. Il-Malti huwa djalett Magrebin illi matul is-sekli sar l-Ilsien nazzjonali ta' dawn il-Gżejjer u allura din il-lingwa niktbuha. Beda bħala djalett storiku tal-Arbi, illum huwa lingwa nazzjonali. Dawn iż-żewġ sejjes tlifnihom fl-aħħar 200 sena, imma l-Malti għandu storja ta' madwar 1000 sena u kienu preżenti fl-ewwel 800 sena tiegħu. Hemm tradizzjoni fost l-iskolari illi l-ħoss tal-Għajn u anki tar-Rajn żewġ konsonanti differenti fl-Arbi. Daqskemm huma differenti l-konsonanti P u B, par u bar, per eżempju. Illi jinkitbu bil-G u l-Akka ma' ġenba. Biżżejjed insemmu l-isem tal-belt kapitali tal-Iraq, Baghdad, illi fl-Ingliż kif nafu tinkiteb bil-G u l-Akka ma' ġenb xulxin. L-Akka hija konsonanti li tlifna ħossa milux. Fil-fatt minn fost il-7 sejjes illi tlifna fil-Malti modern, ftit kienu il-nies tal-grammatika li kienu jilmentaw fuq il-pronunza żbaljata tal-Akka, xhieda li l-Akka kien ilissina kważi kulħadd. Dawn iż-żewġ ittri ma kienux minn dejjem jinkitbu kif niktbuhom illum. L-alfabet Malti huwa alfabet żagħżugħ. Wasalna lih madwar l-1924. Għalhekk kull min kien jikteb qabel bil-Malti kellu alfabet talih. Fosthom ittri differenti għall-Għajn u l-Akka. L-Akka ħafna drabi kienet tinkiteb daqs li kieku qegħdin ilismu il-Ħ u l-Għajn kienu jiktbuha bħala Akka u ġieli bħala G. Aħna niktbu l-Ilsien Malti kif kienu jlisnu ħdari. Din mhix xi ħaġa tagħna biss. Anke l-Ingliż jinkiteb kif jinkiteb għaliex jirrifletti l-pronunzja qadima tiegħu. Pereżempju laħam u tiltaqa'. It-tnejn li huma mmit fl-Ingliż imma jinkitbu differenti għax il-pronunzja fl-Ingliż qadim kienet differenti. Għalhekk il-Malti jekk ikolli kelma bħala sħur niktibha bil-G H li tirrappreżenta l-Għajn għax hija xhieda li fl-antik kienet tiġi pronunzjata. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.